Għal raqda komda u mistriħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. It-temp fuq il-gżer Maltin illum kien bħal bitta x-xita li kienu birrat kmini fil-ħodu li sar ftit imsaħħab. L-ola temperatura 22 grad Celsius. Xita fl-aħħar 24 sija 6.3 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 305 mm. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita li jistgħu jkunu birrat. Riħmi l-punent il-biċ forza 4-5 li jdur lejn il-Majjistral forza 6. L-ola temperatura 19 grad Celsius l-inqas 15 tal-baħar 22 grad. Indiċi ta' raġġi UV 4. Il-ħamis it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ġimgħa it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Is-sibt it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. U l-ħadd it-temp ukoll mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku MaltaWeather.com. Għal raqda komda u mistrieħa, għanżel is-saqijiet Eminflex. Boxin sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.